Wara aktar minn sena u nofs ta' ħidma u b'investiment ta' €2,5 miljun ġie inawgurat uffiċjalment il-ġnien tal-Argotti fil-Florjana. Fiċ-ċerimonja tal-ftuħ il-ġimgħa filgħaxija, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li lil minn proġetti ekonomiċi, proġetti bħal dan tal-Argotti huma bżonjużi ferm biex il-familji Maltin ikollhom fejn qattaw il-ħin liberu tagħhom għall-kwiet. Il-Prim Ministru qal li f'pajjiżna għandna qatt ta' ġonna li l-Gvern fid-dmir li jippreserva u jieħu ħsieb. Kif qed jagħmel permezz ta' twaqqif ta' Ambjent Malta li se tkun inkarigata li tissalvagwardja l-wirt naturali ta' pajjiżna waqt li tkun responsabbli wkoll mis-siti ta' Natura 2000. Dr. Muscat żied jgħid li minkejja l-kritika li l-Gvern jirċievi dwar il-qasam ambjentali, dan il-Gvern ħaqat ta' passi favur l-ambjent, fosthom l-għeluq tal-Power Station tal-Marsa li kienet topera bl-aktar żejt illi jniġġes. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera spjega li l-Gvern jinsab kommess li jipproteġi l-wirt naturali ta' pajjiżna u affakkar kif se jsiru diskussjonijiet biex l-ambjent ta' pajjiżna jiġi protett bl-ogħla liġi ta' pajjiżna bil-Kostituzzjoni. Min-naħa tiegħu, id-direttur tal-Parks Hermin Gallia li kien inkarigat mix-xogħlijiet qal li din hija biss l-ewwel fażi tax-xogħlijiet. Dan huwa l-ewwel fażi. Il-għala għax il-ġnien botaniku huwa ġnien ħaj, ġnien dinamiku, ġnien li inti dejjem għandek speċi li tħawel fi żmien opportun tiegħu. L-lum il-ġurnata qegħdin nesperjenzaw l-ewwel fażi ta' dan il-proġett fejn ħankomplu għaddejjin anke issa bi proġetti oħra. U temm jgħid li waħda mill-isfidi kbar li sabu l-ħaddiema waqt ix-xogħlijiet kienet li l-eruq tas-siġar kienu qed jinbuttaw is-swar il-barra. Għalli waqt li rridu jiġu restawrati is-swar, ix-xogħol sar b'mod kawt biex anke jiġu salvati s-siġar tal-post. U għatem jgħid li issa jmiss ix-xogħlijiet fuq il-ġonna ta' San Filippu, tal-Milorda u tal-Pinetu.